Minkejja li kif tħabbar l-arrest ta' Fenech il-Prim Ministru għalinna li huwa ta' ordni sabiex ma jipproteġix lil Fenech jew lil ħaddieħor huwa xorta qed jipproteġi lil Xkembri u l-Mizzi. Stqar dan il-kap tal-Partit Nazzjonalist Adrian Delija f'artiklu li kiteb fuq is-Sunday Times of Malta. Huwa qal li l-arrest ta' Jorgen Fenech din il-ġimgħa kien pass importanti ħafna għax l-investigazzjonijiet jistgħu jwasslu għal aktar informazzjoni dwar il-każ li għadu mhux solvut tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Fakkar li Fenech fost l-oħrajn mexxa konsorzju li rebaħ offerta maħruġa mill-gvern sabiex jibni power station. It-tlet persuni prinċipali li ħadem magħhom huwa l-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi, il-Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri kif ukoll il-Prim Ministru Joseph Muscat. Adrian Delija nota kif il-ġurnalista maqtula Daphne Caruana Galizia kixfet affarijiet ċokkanti, inkluż strutturi finanzjali li jaqdu lil dawn il-persuni. Għal dan kollu hemm il-kumpanija 17 Black li hija l-proprjetà ta' Fenech. Adrian Delija kompla jgħid kif Malta għandna gvern fejn l-ogħla uffiċjali minflok ma jagħmlu minn kollox sabiex toħroġ il-verità, jagħmlu minn kollox biex jaħbuha. Dan ħareġ miċ-ċar meta Xkembri ħarab milli jwieġeb f'każ li fetaħu stess fil-qorti meta ġie akkużat minn Simon Busuttil b'involviment fit-tixħim ta' 17 Black. Min-naħa l-oħra Mizzi ppreżenta kawża ta' libell ukoll meta ġie akkużat li kien korrott. Dan għax ħaseb li wara li waqqaf kumpanija fil-Panama u Hernville ma kien hemm l-ebda raġuni sabiex insejħulu kriminal, imma Mizzi ħarab ukoll. Fid-dawl ta' dan kollu Adrian Delija qal li nistgħu ngħidu lil Konrad Mizzi u Keith Schembri f'wiċċhom li huma rranġaw biex jaċċettaw tixħim il-kumpanija ta' Jorgen Fenech 17 Black u issa ma jistgħu jagħmlu xejn dwarha lanqas fil-qorti.